Xandira fuq Net Television il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għalli issa l-messaġġ huwa ċar u li l-poplu qed iħoss il-bżonn tal-bidla. Għal dan hekk kif fakkar li ġimilu diversi nies inġabru l-Belt Valletta bħala protesta u sostna li l-Gvern mhux kuntent li qed jara l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ u skontu prova jalaqħaq l-Oppożizzjoni fil-Parlament. Madankollu qal il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista se jibqa' maqut u b'saħħtu biex ikun il-vuċi tal-poplu Malti u Wawċi. Dr. Grech irrimarka li l-Partit Nazzjonalista se joffri alternattiva għal poplu mhux biss għall pjan ekonomiku tiegħu, iżda wieħed li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jbiddel is-setturi ekonomiċi u jsaħħaħ oħrajn filwaqt li joffri soluzzjoni għal pajjiż. Il-Kap Nazzjonalista tkellem dwar il-konnettività bejn Malta u Għawdex li qal taħt Gvern Nazzjonalista se tkun garantita. Żied jgħid li jekk kif 20 sena ilu Gvern bit-tmexxija Nazzjonalista investa fit tliet vapuri ġodda li għadhom joperaw sal-lum u qiegħed irrabaw il-5 vapur li ma jniġsux. Apparti minn hekk qal li l-Gvern Nazzjonalista se jkabbar il-Port Għawdex u jsaħħaħ ekonomija ta' gżira għaliex jemmen fi kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd, inkluż għall-Awċin.